Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Jeżistu ħafna tipi ta' ħwejjeġ, imma hemm tip ta' ħwejjeġ speċjali li nilbsuhom biex imorru l-iskola u x-xogħol. Tiftakru x'ngħidulhom? Uniformi! L-uniformi hija set ta' ħwejjeġ li jgħinuna nidentifikaw lil nfusna ma' xi tip ta' xogħol, xi kumpanija jew xi skola. Eżempju, din l-uniformi f'min tfakkarkom? Ekku, fil-pompier. Il-pompiera kollha jilbsu din l-uniform biex imorru x-xogħol u hekk aħna meta naraw din l-uniformi inkunu nistgħu narfuhom. Żiżi u sħabha qed jilagħbu fl-għelieqi ta' mar-razzett u jifqu jistejqru ftit, jaraw il-ħajja d-dejja fit-triq ta' quddiem ir-razzett. Jgħaddi Grezzju tal-van, dejjem iġorr xi tabija fil-van tiegħu. Min jaf x'qed iġorri llum? U issa d-dejja pol il-pustiera, tqassam litri. Kika qed tgħid lil sħabha li l-uniformi tal-posta bħalma tilbes poli il-pustiera toġobha ħafna u la tikber tixtieq li jkollha uniformi tax-xogħol. Anka Ben il-Bennej għandu uniformi tax-xogħol u ara dan Pier il-Pulizija ukoll jilbes l-uniformi tax-xogħol. Anke Lori il-Pompier għaddej li jilbes uniformi u jsuq it-trakk tat-tifi tan-nar. U issa ġejton il-kok, bl-uniformi ta' kok. Tgħidli qalbi, sejjer iwassal xi klabnina lil xi ħadd fil-qrib. Tridux nilagħbu logħba, jien se nurikom uniformi u intom trid tippruvaw tiftakru ta' min hi. Lesti? Tlaqna. Min jilbes din l-uniformi blu? Ekku, il-Pulizija. Il-Pulizija ta' Malta jilbsu uniformi blu. U din? Min jilbes din l-uniformi? Ekku, is-soldati. Kontu tafu għal l-uniformi tas-soldati tkun hekk? Il-kulur aħdar huwa l-kulur li naraw l-aktar fin-natura. Bekk l-uniformi tagħhom tgħinhom jieħbew u ma jagħtux fil-għajn jekk ikun hemm bżonn. L-uniformi jista' jkollha wkoll funzjoni li tgħinha fix-xogħol li nagħmlu. Baqa' oħra. Araw taqtaw x'din. Min jilbes din l-uniformi jilbes ukoll kappell twil. Ekku, il-kok. Kontu tafu li l-kok jilbes il-kappell sabiex ma jwaqqax xahar fuq l-ikel? U inti, x'kulur hi l-uniformi tilbes għall-iskola? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan.